Christy Robles, Kolumbjana ta' 33 sena tilfet ħajjitha traġikament fir-Rabat wara aċċident ta' traffiku b'mutur li kienet passiġġiera fuqu. Il-każ li seħħ tard it-tlieta filgħaxija u nvolva Kolumbjana oħra kien it-tielet aċċident fatali tal-ġurnata fit-toroq ta' pajjiżna. Il-jum ta' 27 ta' Awwissu se jibqa' karatterizzat minn 3 aċċidenti li ħallew 3 persuni mejta fuq il-post. Dan wara li filgħodu raġel Indjan tilef ħajtu f'ħabta frontali ma' trakk tal-kostruzzjoni f'Ħażebbuġ u ftit sigħat wara anzjana tilfet ħajjitha wara li ntlaqtet minn van li kien qiegħed jirriversja f'Ħal-Qormi u spiċċat taħt ir-roti tiegħu. Sa dan it-tant it-tielet aċċident fatali seħħ tard it-tlieta filgħaxija għal ħabta tal-11:15 waqt li n-nisa kienu għaddejjin fi triq it-Tabija. Malli l-pulizija ġiet infurmata bl-inċident minnu fih marret fuq il-post fejn sabet mutur Honda mal-art u żewġ tfajliet biġrieħi serji fit-triq. Mill-ewwel investigazzjonijiet irriżulta li s-sewwieq tal-mutur mara ta' 31 sena mill-Kolombja u residenti Witilajn tilfet il-kontroll u ħabtet farblu mal-ġenb ta' triq. Fuq il-post isejjaħ tim mediku biex jassisti fejn ambulanza ħadet lis-sewwieq għall-Isptar Mater Dei għall-kura filwaqt li l-passiġġiera ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post. Iżjed tard is-sewwieqa wkoll ġiet iċċertifikata fil-periklu tal-mewt u ddaħlet fit-taqsima tal-kura intensiva. Mal-ħin jirriżulta li l-qagħda tagħha qalbet għall-aħjar għalkemm baqgħet taħt osservazzjoni fl-ITU. Min tarif li għandu One News jirriżulta li ż-żewġ nisa kienu taħt l-effett tal-alkoħol u lanqas kienu lebsin crash helmet. Min barra hekk ftit minuti qabel l-aċċident fatali, in-nisa kienu diġà waqgħu bil-mutur qrib is-Serkin fir-Rabat stess u ma nataw lajnuna minn persuni li kienu fuq il-post dak il-ħin. Iżda minflok ċemplu għall-lajnuna iddeċidew li jkomplu jsuqu anke b'veloċità qawwija sakemm seħħet it-traċedja. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija qed jitmexxew mill-Ispettur Francesco Mizzi waqt li l-espert forensiku Mario Scerri, l-espert ta' traffiku Mario Buttigieg u l-perit Richard Aquilina tqabdu bħala parti mill-inkjesta mill-Maġistrat Joe Mifsud li wkoll qed imexxi l-inkjesta fuq iż-żewġ fatalitajiet l-oħrajn tal-istess jum.